Xogħlijiet estensivi qed jitrasformaw żona li ma kinitx tintuża f'Pembroke fi spazju aħdar ġdid tal-familji. Il-proġett se jgħaqqad żewġ spazji fi ġnien il-Madonna tal-Vittorja, ġnien komunitarju ta' madwar 2250 metru kwadru. Fiċ-ċentru ta' dan il-proġett hemm pjan biex jiġu preservati l-elementi storiċi filwaqt li jinħolqu spazji ġodda u aċċessibbli. Bħalissa qed jitneħħew il-pjanti invażivi bil-ħamrija indiġena qed tiġi skavata biex terġa' tintuża mill-ġdid fil-ġnien. Il-cables tas-servizzi iżda tniżlu taħt l-art u bekk inħoloq pajsaġġ aktar sigur. Qed jiġu żviluppati żoni ġodda ta' parkeġġ u charging points għal vetturi elettriċi. Se tinbena rampa ġdida ta' 80 metru biex taqqat iż-żewġ naħat tal-ġnien u tiżgura aċċessibilità għal kull min għamel użu mill-post. Joseph Borda, Project Manager minn Project Green, qal li dan l-iżvilupp qed iseħħ konsultazzjoni mar-residenti tal-lokal biex bekk jinżamm il-karattru taż-żona. Li qed nagħmlu huwa li din l-erja ħanġibuha qrib iktar għan-nies, ħadna ħsieb ukoll li kienet imdawra bit-tarmak u neħħejnieh u minflok it-tarmak se nagħmlu ħamrija u ħanħawlu iktar siġar. Il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli li għamlet żjara fuq il-post akkumpanjata mis-Sindku Kejlan Żammit u membri tal-Kunsill qalet il-proġett wara ieħor il-Gvern qed juri kif l-ispazji miftuħa u r-riġenerazzjoni tagħhom jistgħu jtejbu l-ambjent fil-kwalità tal-ħajja tar-residenti. Terz tiegħu kien hawnhekk tarmak, jiġifieri rajna li naqdu spazju li kien eżistenti li kellu bżonn jiġi riġenerat. Neħħejna ammont ta' tarmak u qegħdin nestendu żewġ spazji flimkien biex qegħdin noħolqu ġnien ġdid. U b'dan il-mod ser nibqgħu naħdmu wkoll mal-Kunsilli Lokali fejn nidentifikaw areas li forsi jew kienu tarmak jew kienu barriri u minflok lin-nies ta' dik il-lokalità nkunu qegħdin intuhom spazju miftuħ u spazju ambjentali.